Fl-aħħar jiem madwar 4,000 membru tal-Partit Laburista regolaw il-pożizzjoni tagħhom biex ikunu jistgħu jivvotaw fil-Kungress li se jeleġġi l-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Dan hekk kif il-membri li għandhom sentejn nieqsa iżda ilhom membri mill-2015 jew qabel għandhom il-fakultà li jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom. Joe Falson, membru tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, stqar kif intbagħtu n-numru ta' ittri lil dawk li jistgħu jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom. Qed jinbagħtu wkoll in-notifiki tal-votanti lil dawk li għandhom diġà id-dritt tal-vot. Ħankunu qed nużaw ukoll dak li qed ngħidulu l-avviż lill-votant taħt il-liġi elettorali nsibuha bħala il-voting document, tajjeb, li importanti li kull persuna li tmur biex tivvota tieħdu magħha dan id-dokument fuq dak id-dokument għandek id-dettalji tiegħek personali inkluż l-ID card. Barra minn hekk għandek il-post tal-votazzjoni fejn tmur tivvota kif ukoll il-mejda tal-votazzjoni. Il-Partit Laburista ħaseb biex ikun hemm 13 il-post tal-votazzjoni b'diversi mwejjed fuq kull post tal-votazzjoni skont il-lokalitajiet. Il-votanti se jivvotaw fil-lokalità li fija huma mniżla bħala membri u mhux fejn jgħixu. Kull votant irid jieħu miegħu xi forma ta' identifikazzjoni. Wieħed irid ikun qiegħed jieħu wkoll il-mezz ta' identifikazzjoni uffiċjali tal-Gvern qed nitkellmu jew ID card, jew passaport, jew nkella liċenzja għax dawk huma dokumenti uffiċjali tal-Gvern li fuq u inti għandek ir-ritratt. Mingħajr wieħed minn daw inti ma tkunx tista' tivvota. Fi żmien li ġej il-Partit Laburista se jħabbar diversi inizjattivi bil-għajnuna tal-kumitati lokali biex jgħinu lil votanti jaslu sal-post tal-votazzjoni f'każi fejn hemm bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.